F'San Vincenz infetaħ ċentru ta' taħriġ li silqa' studenti ta' kull età biex tingħata kura ta' kwalità għall-anzjani. Il-proġett sewa 330,000 euro u kien parzjalment iffinanzjat mill-fondi tal-Unjoni Ewropea. Dan iċ-ċentru jsegwi proġetti oħra li kienu inawgurati dan l-aħħar fir-residenza ta' San Vincenz de Paul fosthom id-dentistrija għall-anzjani. Binja li kienet mitluqa issa ġiet attrezzata b'dak kollu meħtieġ biex fija hemm laboratorju, teatru tal-operazzjonijiet u kmamar għal-lezzjonijiet kif fissret il-koordinatur tal-proġett Angela Karwana. Għanna din award simulation fejn kemm l-istudent kemm il-persuna li ġiġa kwalifikata tista' tiġi u titrejn hawnhekk aħna ngħidulu f'ambjent iktar safe. Okay? Ukoll bħalma taraw hija tipika ta' sala ta' kamra ġo San Vincenz fejn għandna żewġ sodod. Mek għandna treatment room, għandna sluice room fin-naħa ta' ġewwa u iktar f'dan l-istess floor ħassib klassi wkoll. Hija stqarret li dan iċ-ċentru mhux se jkun miftuħ biss għal dawk li jaħdmu f'San Vincenz, iżda l-ħaddiema kollha f'dan il-qasam. Fil-fatt mal-1200 ħaddiem mistennija jgawdu mit-taħriġ li se jingħata fiċ-ċentru l-ġdid. Dawn l-aħħar sena u nofs sajna ħafna tagħlim, teorija, kemm lis-support workers, allied healthcare professionals u anke lin-nurses. Issa nixtiequ li dak it-teorija li tajnihom nitrasferixxuha fil-prattika. Is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Ġustin Karwana qalet li t-taħriġ huwa parti essenzjali mill-kwalità fis-servizz li jixraq lill-anzjani. Is-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Ian Borg qal li f'dawn l-aħħar sentejn ir-residenza ta' San Vincenz de Paul irċiviet 2 miljun euro fondi mill-Unjoni Ewropea. Dan b'kuntrarju għal dak li ġara fl-ewwel 9 snin ta' sħubija ta' Malta fl-Unjoni Ewropea hekk kif ir-residenza ta' San Vincenz ma ħaditx ċenteżmu wieħed ta' fondi. Josiane Kutajjar, il-kap eżekuttiv ta' San Vincenz de Paul, qalet li dan iċ-ċentru jikkumplimenta l-viżjoni li din ir-residenza tkun ċentru ta' eċċellenza u li l-kwalifiki ta' dan iċ-ċentru se jkunu rikonoxxuti mill-Università ta' Malta u mill-Kunsill Nazzjonali għall-Kwalifiki.